Is-sistema ta' tnaqqis tal-punti li ddaħlet fl-aħħar tal-2017 jidher li ddixxiplinat aktar lis-sewwieqa Maltin u Għawċin, tant li matul is-sena li għaddiet naqsu b'aktar minn 55,000 iċ-ċittazzjonijiet meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Statistika miġbura minn One News turi li matul is-sena li għaddiet ingħataw ftit anqas minn 350,000 ċitazzjoni li sewwieqa li wettqu kontravenzjonijiet ta' traffiku. Dan ifisser tnaqqis ta' madwar 13.5% meta mqabbel mas-sena ta' qabel. L-istatistika turi li fl-2017 il-Pulizija, l-Aġenzija tal-Infurzar Lokali l-Leża, flimkien mal-Uffiċjali ta' Transport Malta taw ftit aktar minn 405,000 ċitazzjoni. L-akbar ammont ta' ċitazzjonijiet ħarġu fil-konfront ta' sewwieqa li pparkjaw ħażin jew b'mod illegali, fejn flimkien it-tliet entitajiet taw aktar minn 162,000 ċitazzjoni dwar dan. Minkejja li fuq din il-kontravenzjoni m'hemmx tnaqqis ta' punti, din xorta qed tħasseb l-awtoritajiet flimkien mal-użu tal-mobiles waqt is-sewqan u n-nuqqas ta' seatbelt. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill dwar is-Sigurtà fit-Toroq Pier Vella tkellem dwar ir-reperkussjonijiet ta' parkjar ħażin. Qed iġġal is-sewwieq li ġej biex imurlek letteralment wrong side. Ġifieri jekk inti għandek triq li għab żewġ karreġġati, ġifieri dak diġà qed joħloq sitwazzjoni ta' periklu, mela ġed ħana fis-sigurtà. U mbagħad hemm l-element ta' min ipparkja u kif qed joħroġ mill-istess karozza. Mela da letteralment għandek karozza f'nofs ta' triq u da ħireġ f'nofs ta' triq, ġifieri qed tipperiklu. Il-karozza ġejja minn wara u l-karozza ta' Is-Sur Mario Buttigieg li jservi ta' espert tal-qorti f'inkjesti dwar inċidenti ta' traffiku qal li l-parkjar ħażin ġieli wassal għal inċidenti fatali. Kemm sfortunatament naraw il-karozzi ipparkjati viċin pedestrian crossings. Sewa fuq iż-zebra crossing fejn dan bażikament qed tastakla sewa kemm il-vettura u kemm is-sewwieq milli jaqsmu u jaraw lil xulxin. Minkejja żieda ta' karozzi fit-toroq, Vella u Buttigieg għarfu l-isforzi tal-awtoritajiet biex iżommu l-ordni fit-toroq Maltin. Fil-fatt, tul is-sena l-oħra kien hawn aktar minn 382,000 karozza reġistrata, jiġifieri madwar 10,000 vettura iżjed mis-sena ta' qabel. Dan flimkien ma' żieda ta' 4,000 sewwieq ieħor matul l-istess sena biex issa telgħu għal aktar minn 260,000 is-sewwieqa liċenzjati. Naraw il-popolazzjoni tal-karozzi tagħna kemm kibret f'pajjiżna u tara x'riżorsi hemm, jiġifieri daw proportionately ma kibrux l-istess, jiġifieri hi xi ħaġa fatwali di. Biss imbagħad mill-banda l-oħra jiena speċi ta' l-awtorità aħna bħala kunsill waħda mill-affett li forsi nimxu naqri tal-pass il qudiem u nadottaw sistemi li hemm barra minn Malta. Il-Kunsill tas-Sigurtà fit-Toroq qed jipproponi li jitwaħħlu ammont ta' kameras madwar il-pajjiż li minn fuqhom jistgħu jingħataw ċitazzjonijiet varji. Vella qal li dawn għandhom jirreġistraw kull tip ta' irregolarità u mhux sewqan eċċessiv biss kif isir sa issa. Jekk jiena naf li għandi sistema fissa li qed timmonitorja 24 sija kuljum, meta dak li jkun ħaħsibha darbtej u tajt isma' jekk ħanieqaf hawnhekk mela ċansu ma naqla ticket. U hemm l-ewwel ħaġa inneħħu naqra il-pressjoni li hemm fuq il-units li bħalissa qed jagħmlu dat tip ta' xogħol. Ċitazzjonijiet oħra komuni s-sena l-oħra kienu sewqan b'veloċità eċċessiva fejn inħarġu aktar minn 56,500 ċitazzjoni u l-użu tal-mobile waqt is-sewqan fejn tħarku madwar 6,300 persuna. Is-Sur Buttigieg saħaq li l-mobile m'għandu jintuża qatt lanqas meta l-vettura tkun wieqfa fit-traffiku. Spjega li dan ix-xorta jibqa' legali u ġieli kien hemm inċidenti kkawżati mill-użu tal-mobiles fit-traffiku. Intant is-sena l-oħra nataw ukoll aktar minn 12,700 twissija mill-uffiċjali tal-Leża bl-akbar ammonti korrelatat ma' liċenzja mhux imwaħla segwit minn parkjar illegali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.